Insel milkom nilqakom għall-ikla tajba u l-lum miħaj bunur għandil il-Miss Malta. U vera kont looking forward li namela l-intervista. Kristi Refalo, kif inti? Tajba, grazzi. Tajba. Jina laħt għandil l-ikla tajba miħak tajjeb ħafna. Għandek l-opportunità li tażel starter, main course u deserta. L-ewel platt, il-platt principali u deserta. U di għahna namlu għafforma tal-oba, ġifiri, lewa għalli tazel dak għar regal tija, grazzi lilla Roma. Pero, tiħdu jek t-rispondi l-mistoqsijiet kolla. Għax jek le, nista għolli naqqas xie plat. Għorġajt, niklu naqqas. Tiħk għolli naqqas. Seti għolli għalli għalli plat, sitħu. Mela, bħala starter, mushroom and garlic. Tajjeb, mushroom and garlic. Tini plat. Ħana għalli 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 U l-jenti ta' fordi, jamma. Ta' fordi. Mela, pala main course, Caesar salad. All right, tajab u deserta. Deserta. L-iktar plat li nħob u nistenna. Xino, il-deserta? Iva, il-ħelu. Il-ħelu. Naħseb il-ċoklit fudge. Tajjeb, ħafna. Orrajt, mela, għazilt u għajja, ma domx ta' għazilt proċess. Jina qabel xejn nixti, ovvjament, nirringrazzja l-direttur ta' Miss Malta, il-Vin Staljana, illi naf li tella konkors vera sabiħ, u ovvjament li jien tiħrixt ir-rebbieħa. U issa ħalli tmur fil-Philippines, il-bambineri. Oktober li ġej. Kif itħares li għad l-esperjenza? Ifimni, ovvjament qed nipprepara lija u fadal ħafna iktar affarijiet x'nagħmlu. Għax għadu naqak minn. Għadu kmieni, ara ħana jgħidlek jiena il-ħin telaq u fil-fatt l-ewwel mistoqsija hija din. Inti taqbel ħafna mal-mama tiegħek. Imma tiġġieled ħafna magħha. Kif tiddeskrivi lill-mama tiegħek mela? Il-mama tiegħi m'hawnx mara aħjar minnha. Tixbaħ għalilha? Minn barra, biex. Tiġbaħa minn barra. Mela għandek il-mamma sabiħa ħafna, m'għandix dubju. Jiena rajt lek ċurkett fidejk. Ija. Ifisser xi ħaġa dak. Dak għandi ċurkett tal-mammi u ċurkett tan-nanna. Alright. Flimkien. Ġiex nisa importanti f'ħajti. Għandha. Eku vera ċriket hekk sinifikattivi ħafna. Ġifiri, ta' omlok, zewċ nisa importanti, jessi b'taħħalli ta' jidli ta' omlok xaħat spetz. Le, zewċ nisa importanti fħajtek, tajja. Lejra, fiex xena tal-immoderar, il-sip ejra, ġifiri per eżempju fil-konkurs, kienem, sajt il-verita, kienem għat sens taħbi berija u ikunem mejra, bħal per eżempju fil-Eurovision, l-istess, ta' ġifiri. Ara, jina nemmen li f'kull kontest minn kollox il-sip, mux kontest ta' modellar bis, ġifiri, kollox lejra tinsab kullum kien, u anka l-biberija vera onesta. Jina, sfortunatament kienem mejra, Biss noħda b'mod pozittiva u koll jiena, għax nħares lejha b'mod pozittiva, għax bis-saħħa tal-lejra tkun taf minn vera ħabib tiegħek u minn mhux. Ġiri finalment kif jgħidu l-Maltin iż-żejt jitlaq fuq l-ilma u tkun taf minn vera x'taqlek il-ġitu minn le. Tajjeb, tajjeb. Tixtieq tiżewweġ? Jaġobni hija żwieġ, toġobni jkollok familja, jkollok it-tfal, why not? Timmaġinak jiġifieri, hija fil-pjan tiegħek li jekk issib il-persuna Adattata li tiżewweġ. Ekku, ekku, nixtieq iva. Mbagħad ma nafx kif tkun ħajti ta' ma he. Alright. Inti l-professjoni tiegħek hija ta' hairdresser. Iva. U fuqek innifsek inti tagħmlu xarek allura. Jiena hi. Inti tagħmlu. Kollox jiena. Iġifieri dak jiena issa meta inti ħalli tkun barra minn Malta biex tirrappreżenta l-Malta taħseb li ħalli jkollok is-saħħa ma tkunx eċitata. Biex tagħmel xarek? Ifimni, nemmen li ħajkun hemm ħafna ġrabi li ħanamlu jiena u jfajrit ukoll is-saħħa. Però nemmen li koll li hemmhekk ikun hemm tim għall-final night. Eżatt li jkun jista' jtina l-għajnuna tiegħu għalina. Ġi li jagħmellek xarek xi ħadd ikollok konkors mirat mistan semmu minn u ma jogħġbokx minħabba li inti proprju tagħmel ix-xar u nimmaġinak li int perfezzjonista ħafna fix-xar. Le ara, ovvjament min ikun qed jipparteċipa f'daw it-tip ta' kuntesti jkollha jkunu professjonali, jiġifieri li ngħidlek jagħmel xogħol ukra li qatt. Jew forsi ma ħassejtekx komda. Imma nemmen li bħala hairdresser u kulħadd iġu mhux hairdresser biss, makeup artist, kol jisek li timmaġina inti forsi mhux dejjem jifmuk dak li tixtieq. Imma mhux għax ma jkunx kapaċi. Ġieli ġieli mor tirranġaw naqra xarek qabel ħriġ. Iva. Tajjeb, tajjeb. Inti minn ħalluqa. Ekko. Proprja minn ħamru ma tgħix ħalluqa. Tixtieq tagħmel ħajtek kollha tgħix ħalluqa jew ma tiddejjaqx li tbiddel? Ma niddejjaqx li nbiddel, iva nibqa' fl-akwati,
Imma le, I'm open tipo li nara postijiet għarja. Tara postijiet differenti. Alright, inti fil-Biberja bħal kulħadd weġġajt. Ġieli weġġajt. Kulħadd jgħaddi minn esperjenzi u ħajva. Kif tħares li għalli forsi ġaħtu weġġak fil-Biberja taħfer u tinsa? Jew inkella. Nifhimni le, nemmen li taħfer, għax bajtajm kollox jisu ħa forsi jindaja, iżda xorta deqpa tiftakar tipo il-raġunijiet ġiri jkunu bla sens ukoll. Ha, ifhimni, naħseb minn din li tgħallimt jiena li mhux dejjem għandek tafdal dak li jkun kultant nies li tkun ilek tafhom u teħleb fuqhom, xorta tiddejjem iżomm pass lura milli tafda. Jiġifieri diffiċli biex tafda inti. Iva, fil-ħajja ma tkunx tifhimnix ħażin, tagħmilx persuna negattiva. Iżda nemmen li il-ħbib titgħallem tagħżilhom, mhux tagħmilhom. U meta tajt persuna tafa llum as after 10 years ma tista' tajt li persuna tafa persuna wkoll tinbidel, jiġifieri perda ovvjament huma esperjenzi li jiġu fuq kulħadd u titgħallem minnhom u tipprova ma terġax tagħmel l-istess żbalju. Alright, tajjeb, rispondejt kollox u vera kont fast inti, però għandi kurzita, kurzita u ħan taqsijilek, il-libsa li ħalli tmur tirrappreżenta l-Malta bija, ħsibt fuqha, għandek idea? Iva, he, ħsibt fuqha. U inti ddiżinjajta? Sissa għadna t-narawni l-ek il-verita, imma he, għandi xi idea. Ovvjament, ma dak later on. Mhux ħana tiddettalja l-issa. Hekk. Alright. Jiena nirringrazzjak ħafna talli ovvjament għamilt din l-intervista. Sejna nafuk aħjar għandek 26 sena, taħdem bħala hairdresser minn ħalluqa. U naħseb illi ħalli tmur preparata għax tidher li tiddeterminata ħafna. Kif tħossok li ħatamel differenza inti fil-kuntest ta' barra minn Malta? Ifimni, jiena nemmen li issa ċiktar milli nagħmel differenza. L-aħjar li nista' nagħmel huwa li nkun jiena, li ma nipprova nkun aħjar, ma nkunx aħjar, nipprova nkun persuna li m'iniex. Li m'intix, proċ. Tipo jiena li tnolqot in-nies għal dak li vera jien, mhux għal dak li rrid nagħti d-dehra li forsi nista' nkun. Tajjeb. Kartru jolqot kollox, rif kollox, mhux f'dan. Tajjeb. Tajjeb, jiena nawguralek ħafna minn qalbi forsi nerġa' ovvjament narok iktar viċin tal-konkors. Jiena nixtieq ngħidukom biex tibqgħu issegwu sibtek, illum sibtek bil-kantanti tal-Eurovision il-ġimgħa d-ħalli nintaqgħu ma' iktar kantanti tal-Eurovision u iktar tard fadal l-aħħar ftit preparamenti biex naraw il-VIP House ta' Carlos De Battista. Ħadd gost imur id-dar tiegħu u ngħidlek il-verità. Ma kienx kif stennejt jiena din id-dar. Ħafna affarijiet differenti. Jiġifieri nħeġġiexkom biex tibqgħu hemmhekk ħalli taraw din il-VIP House u ħafna iktar waqt siftek tal-lum.